Aġir tal-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Viktor Xerri wassal għal għadab ta' diversi sportivi li nhar is-Sibt kienu għadin nisegwu l-logħba bejn Santa Lucia u Marsa Scala. Xerri huwa l-President tat-tim ta' Santa Lucia u l-logħba ntemmet fid-drota mingħajr gols. F'mument mill-logħba li ntlabet is-Sibt der li seta' kien hemm fawl mal-linja fuq plejer ta' Marsa Scala u kif jiġri ta' spiss fil-logħba tal-futbol iż-żewġ plejers bdew jippruvaw jieħdu r-raġun. Bil-plejer ta' Marsa Scala żamm il-ballun f'idejh malajr intervjena l-kandidat nazzjonalista Viktor Xerri li xejjer daqqa ta' ponni l-plejer avversarju xeħtu mal-art. Hawn inħolqot kommozzjoni sħiħa bil-plejers ta' Marsa Scala li ma setgħux jemmnu dak li kien għaddej u ħafna minnhom deru jiġru lejn Xerri jitolbu spjegazzjoni. Intervjenew ukoll il-linesman u r-referee. F'dan il-mument Xerri baqa' jidher jargumenta uħud mill-ftit spettaturi li kienu qed jaraw il-logħba qalu li ma setgħux jemmnu dak li kienu qegħdin jaraw quddiem għajnejhom. Dan għax jippretendu eżempju mhux dan it-tip ta' ġir minn xi ħadd li qed jippretendi li jirrappreżentahom fil-Parlament. Qalu wkoll jistennew li f'każ bħal dan ikun hemm sentenza ibsa mill-Malta Football Association u anke l-intervent tal-Pulizija.